Il-ħadd Joseph Muscat kellu ċans li jbiegħed lil Malta mill-periklu dan iżda m'għamlux. Minflok huwa se jżomm postu se jannar li ġej bis-sitwazzjoni f'pajjiżna tkompli sejra mill-ħażin għall-ar. Ekstqar l-editorjal tat-Times of Malta li insista wkoll li f'dawn iċ-ċirkostanzi straordinarji Joseph Muscat ingħataw isħin biex hu u sħabu jaħbu kull evidenza inkriminanti fil-każ ta' Daphne Caruana Galizia. Il-Times komplet billi qalet li kull ġurnata li Muscat jibqa' bħala Prim Ministru qed tkompli ssir il-ħsara lil Malta. L-editorjal qal li l-5 ġimgħat sakemm il-Partit Laburista jsib mexxej ġdid huwa perjodu twil ħafna u n-nies li qed jipprotestaw għandhom raġun ikunu irrabjati. Bħalissa hemm xokk u konfużjoni mill-kamp Laburista, xi ħaġa li qed tinħass minn fuq s'isfel fil-partit minħabba l-aħħar żviluppi relatati mal-assassinju tal-ġurnalista Daphne Caruana Galizia. Il-gazzetta tiddeskrivi dan l-assassinju bħala wieħed bi stil mafjuż. Il-Times komplet billi fakret li Jorgen Fenech implika lil ħabib tal-Prim Ministru Joseph Muscat Keith Schembri fl-evidenza li ħarġet sa issa. L-editorjal iżda jfakkar li Keith Schembri għadu liberat u dan huwa riżultat kbir ta' nuqqas mill-forzi tal-ordni tal-pajjiż. L-editorjal fil-waqt li stqar li Muscat rawhem tolleranza l korruzzjoni sostna li hemm il-ħtieġa li l-protesti jissoktaw b'tama li l-Prim Ministru ineħħi l-amad minn quddiem għajnejh. Intant, f'artiklu separat fuq il-Malta Today, il-ġurnalist Matthew Vella esprima tħassib ta' ħafna dwar il-fatt li din l-inċertezza politika li ġab bidejh Joseph Muscat se tappan il-perjodu tal-festi, perjodu tant importanti għan-negozji.